Wasal fl-aħħar stadji ta' tranzizzjoni il-bini tal-Parlament il-ġdid li finqas minn 24 siegħa se jilqa l-ewwel seduta parlamentari. Iċ-ċermen tal-Korporazzjoni għar Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Stefan Zrinzot-Soppardi għalilna li sabiex il-Parlament ikompli bil-ħidma tiegħu mingħajr intoppi minħabba l-bidla fil-bini, il-ħaddiema tal-Parlament ilhom għaddejjin bit-trasferiment tal diversi ġimgħat sabiex jidraw l-ambjent il-ġdid. Kien importanti wkoll li kulħadd jidra s-sistemi li hawn, isir it-training kollu meħtieġ anke biex jitħaddem l-apparat li hawn u barra minn hekk anke kien hemm l-opportunità li naraw li s-sistemi li ġew utilizzati fil-bini ta' dan il-Parlament huma kollha funzjonanti. F'dawn l-aħħar ġimgħat kien għaddej proċess tit-testjar biex ikun verifikat li s-sistemi teknoloġiċi jaħdmu kif infassla. Biex wieħed jagħmel jivverifika li s-sistemi kollha li hawn kemm dak li għandhom x'jaqsmu mal-microphones, eventwalment max-xandir tas-seduti, ma' sound, ma' air conditioning u sistemi kollha ta' IT. Il-ħidma kienet kollha ffukata fuq it-testing biex naraw li meta l-Parlament jibda jaħdem minna ġo din il-Kamra, is-sistemi kollha jkunu up and running. Iżda li lin mis-sistemi teknoloġiċi ta' dan il-bini, wara 5 snin l-estetika tal-Parlament il-ġdid xorta jqajjem xettiċiżmu fost il-pubbliku. Fil-fatt huma numerużi l-kummenti u tpinġijiet fuq is-siti soċjali li jiġbdu l-attenzjoni dwar il-forma tal-ġebla ta' barra. Iżda ftit huma dawk li jafu r-raġuni wara din l-għażla. Ta' min wieħed jinnota li l-iskop ta' dak il-ġebel ħireċ il-barru huwa li jservi bħala persjana biex inti jkollok sunlight ġewwa u mhux direct sunlight. U hija waħda minn dak il-partijiet ta' mid-disin bħala parti mill-affarijiet ewlenin f'dan il-bini. Wieħed jittama li l-liġijiet li jibdew joħorġu minnu ikunu inqas kontroversjali mill-binja nnifisha u jekk jiswew xi ftit inqas ukoll il-pubbliku ma jmurx ħażin.